Saint Teresa of the Roses, I will come to you each night, near the altar in the chapel. I will pray by candlelight. Saint Teresa of the Roses, won't you kindly hear my prayer? Give your blessings to my sweetheart and the love that we both share. Sister Teresa insellimlek. Unilqek għal programm ieħor Santa Teresa tal-Bambin Ġesu tkellimna. Insejħu fostna Trinità Qaddisa fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nitolbu fl-imkien eżis semmija o Alla tiegħi. Irrid inqiegħed it-tama tiegħi fik biss. La darba inti tista' kollox ħajjoġbok nissel fruħi din il-virtu li nixtieq. U sabiex nikseb din il-grazzja mill-ħnina blaqis tiegħek irid intenni ta' sikwiet. O Ġesu, ta' qalb ħelwa wumli, għamel lil qalbi bħal dik tiegħek. Eżis semmija, l-aħħar programm li kellna spiċċajna dak li ċelin ġiveru kidbet fl-aħħar 3 xhur tal-ħajja ta' dil qaddisa tagħna, Santa Teresa tal-Bambin Ġesu. U llum se nisimgħu l-aħħar ħsibijiet tal-qaddisa darba miġbura minn uħta Mari bejn Lulju sa Settembru tal-1897. U jekk nerġgħu niflu dawn l-aħħar ħsibijiet li ġabru Pauline u ċelin juru bħal relazzjoni ta' bint xkejkna lejn omma u lejn uħta ftit akbar minna. Daw li ġejjin illum juruna relazzjoni spiritwali qawwija kemm jista' jkun fl-intimità ta' ċkejkna Teris ma' oħta l-oħra Mari bħala Sister Sor Marija tal-Qalb Imqazza. Din Mari ma setgħetx tkun ma' ġenba fl-infermerija għal ħinijiet twal. U għalhekk ftit huwa dak li ħallit miktub minn kliem oħta żgħira f'daw l-aħħar xhur ta' ħajjita. Iżda għandha dejjem niftakru li forsi kienet hi li jarfet mill-ewwel il-qdusija speċjali ta' Teris u l-fatt li din kienet sejra tmut hekk żgħira. Kienet hi wkoll li waslet lill-oħta Pauline dak iż-żmien Madre Agnese sabiex tordna lill-oħtom iż-żgħira tikteb it-tifkiriet ta' tfulija f'dak li baqa' magħruf bħala l-ewwel manuscript A ta' storja ta' ruħ. U kienet hi li talbet lil Teris dejjem bil-permess tas-Superjura sabiex tfissrilha dak li sejħet id-dottrina żgħira tagħha waqt l-irtir privat li dil-qaddisa għamlet f'Settembru tal-1896. U t-tweġiba ta' Teris hija t-tieni manuskritt B ta' storja ta' ruħ dak il-ktieb aħna li aħna qrajna ġvera xi skedi ilu. Li dan il-ktieb huwa meqjus ħafna bħala ġawra fina tal-letteratura nisranija. L-Suor Marija kienet għarfet il-qdusija speċjali ta' uħta żgħira jidher minn xi kliem li qaltilha fin-nota tat-talba tagħha l dan. Qaltilha uħt, irrid nirċievi xi ħaġa minn għandek li inti jekk qrib ta' Alla, il-arusa ċkejkna u privileġġjata tiegħu li jafdal għal ħwejjeġ moħbija ta' qalbu. Dawn huma ħelwin ħafna u nixtieq nisma' dwarhom darb'oħra, iktibli fil-qosor. U l-Suor Marija qalba ħebrita li uħta kellha tasal għal-mewt fi żmien qasir jidher minn dan il-kliem li s-suktat tgħidilha qaltilha. Forsi dan huwa l-aħħar irtir tiegħek oħt, għax il-emba missjura ta' Ġesu żgur li ġelu jixtieq jaħodha malajr. Issa semmija naraw x'kien hemm bejn dawn iż-żewġ aħwa fit-8 ta' Lulju tal-1897 fejn Mari tgħidilna dwar novizza li kienet qiegħda tajjija ħafna. Qedtilha din hija taqbida qawwija għalik, qiegħda tibża u ġbitni. Is-suldat ma jibżax jitqabad u jiena suldat
wieġbet Teris. Wara li ċanfret lill-istess novizza s-suktat. Minix qed ngħidlek li jkolli mmut bl-armi fidejja, oħt. U kompliet il-qaddisa tajt. Il-ħalliel għadu l-bot wisq, tbiet minn hawn biex jisraq tfal żgħar oħra. Il-ħalliel bħas-soltu hawnhekk huwa l-mulejje li jiġi għall-arrieda skont kliem Kristu fl-Evanġelu. U ħafna mill-kliem li tuża hawn għandu l-istess tifsir muri fin-noti ta' kliema din il-qaddisa lill-oħta Pauline. Iżjed tard. Teris qalet lil Mari, illum qegħdin fit-8 ta' Lulju u fid-9 ta' Ġunju jien rajtu l-ħalliel. Jekk hu jimxi b'dan il-mod ma huwiex qrib li jisraqni. Imbagħad kompli tgħid. Qegħduni f'sodda mhux ix-xurtjata, f'sodda li ma tħallix lil min jaqbad il-ferrovija. Hawn għandha f'moħħha Teris lil Madre Genoveffa li fuq din is-sodda kienet irċeviet il-griżma tal-morda għal 3 darbiet isa trid tgħidilna. Din is-sodda nibża li jiġri li l-istess indum ma mmut biex immur fej sidi il-mulej. Semmija fid-9 ta' Lulju. U tgħidilna Mari, wara żjara tat-tabib ekku li ġie jara sab aħjar qalt li il-ħalliel għadu mhux qrib. Tajjeb, kif irid Alla ħanin, komplet tgħid. Fit-12 ta' Lulju, Mari tgħid staqsejta. Li kieku kollek terġa' tibda ħajtek mill-ġdid kont tagħmel, wieġbitni kont nagħmel dak li għamilt s'issa. L-għada Teris qalet lil Mari kieku taf bil-proġetti li qed nagħmel u l-ħwejjeġ li qed inwettaq meta nkun fis-sema. Hemm nibda l-missjoni tiegħi. U Mari tgħid staqsejta xi proġetti għandek mela. Weġbitni proġetti li nerġa' niġi hawn maħuti. Li mmur hemm biex ngħin lill-missjonarji u biex minn hekk ma nħallix lil ħafna bagani żgħar imutu qabel ma jitwildu din qed tgħid x'biħsieba u lil min biħsieba tgħin meta tkun fil-ġenna. Fil-għaxija Mari tgħid. Kont qiegħda ngħidilha li wara mewta żgur li ma kienx sejjer jibqali kuraġġ u li kien jidhirli li lanqas kont sa ngħid kelma lil ħadd għax kont se nibqa' f'qagħda ta' bla saħħa ta' xejn qalt li. Imma dan Mari mhux skont il-liġi tal-Evanġelu ta' jeħtieġ li nkunu kollox għal kulħadd. Imbagħad biex tagħmilha kuraġġ Mari qalet, ħriġ b'dan il-kliem. Ifraħ Teris inti dalwaqt teħles mid-tbatija ta' din il-ħajja. Qalt li jien soldat hekk qalbini. Imbagħad saqsejta u x'għandha tagħmel il-parrina tiegħek hawnhekk Mari qed tgħidha liha stess, għax il-parrina ta' Teris kienet istess. Tajt weġbitni. Ħalli tola il-parrina aktar il-fuq minn dak kollu li jgħidu s-sorijiet u minn dak kollu li jagħmlu. Għandek iġġub ruħek oħt bħalli kieku mhux qiegħda tgħix fil-monasteru, bħalli kieku kellek toqgħod hawn jumejn biss. Għandek toqgħod b'7 sabiex ma toqgħodx tgħid dak li ma jogħġbokx la darba jkollok titlaq minnu. U meta temmejt tajt Mari nikteb dan il-kliem kienet bdiet iddoq il-qampina għas-Salvereġina. U Teris qalt li kien ikun jaqbel u ħafna ħjar li kieku tlif dan il-kliem u mort għall-atti komuni li kieku kull waħda tifhem x'inhu dan id-dmir, ġifieri qed tgħidilna semmijaw li tmur titlob mal-oħrajn meta inti isillek il-ħin tiegħek.
Edin fis-16 ta' Lulju, sorry. U hawnhekk Teris tajt lill-uħta li kieku Alla kellu jgħidli jekk inti tmut is-sissa Teris, tikseb glorja kbira, jekk tmut ta' 80 sena l-glorja tiegħek tkun ħafna inqas, imma li tkun toġobni wisq aktar. Ma naħsibx darbtejn qalet biex inwieġbu u ngħidlu Alla tiegħi jrid immut ta' 80 sena għax jiena ma rridx infittex il-glorja tiegħi, iżda biss dak li joġob lilek. Il-qadisin il-kbar tkompli Teris ħadmu għal-glorja ta' Alla, imma jien li minix ħlief ruħ żgħira ħafna, naħdem biss biex nagħtih gost u noġbu f'dak kollu li nagħmel. Kieku jirnexxielna nwettqu din is-sentenza eżis semmija u ġveru. Naħdem biss biex nagħtih gost u noġbu f'dak kollu li jkun irid. U jien lesta qalet li nġarrab l-akbar dbatijiet ukoll bla ma jkun jaf bihom Alla li kieku dan seta' jkun, mhux biss ħallina teħ xi ftit seb li jgħaddi malajr, imma wkoll kieku kont naf li bis-saħħa ta' hekk kienet tidher bissima fuq xufteh dan Ġesu tiegħi. Raw xi ħlewe u x'intimità kellha ma' dan Ġesu. Ejjem nippruvaw aħna wkoll semmija niksbu din l-intimità ma' dan Ġesu tagħna li jinsab tant qribek, jinsab ġo fik tħaddan miegħu hekk issa stess. U qegħdin fil-25 ta' Lulju, Teris tgħid lill-uħta Ċelin. Meta dort fis-sodda, mit-tieqa rajt ix-xemx nieżla. Qiegħda titfa' l-aħħar raġġi tagħha fuq il-ħolqien u l-qċaċet tas-siġarderu kollha mdeba u għedt li l-nifsi kemm mhux xorta waħda li wieħed jibqa' fid-dell jew bil-maqlub li qiegħed lilu nnifsu għax-xemx tal-imħabba għax imbagħad nidhru qed tgħid kollna mdebbi. Fir-realtà minni nnifsi minix hekk u nieqaf li nkun hekk f'dak il-waqt li nidbijat mill-imħabba. U fit-28 ta' Lulju tgħid Mari, konna qegħdin ngħidula li konna inħossuha bosta li kieku kellna nitilfu ir-rekreazzjoni flimkien mal-komunità minħabba xi soru oħra minn barra minna, mill-ewwel weġbitna. U jien, tajt Teris, kont inkun hekk ħinja li nagħmel dan. La darba qegħdin fuq l-art sabiex insofru, aktar ma nsofru, aktar inkunu ħinja simgħu is-semmija qed tgħidha lili u lilek illum. Aktar ma nsofru, aktar inkunu ħinja, inkunu qegħdin nitħarġu wisq aħjar fl-imħabba. Meta ngħinu lil min joġobna inqas simgħuha, meta ngħinu lil min joġobna inqas. O kemm infasslu ħażin il-ħwejjed żgħar tagħna fuq din l-art. U Mari tgħidilha, għandna nkunu ferħana li mmutu wara li nkunu għaddejna ħajjitna fl-imħabba hux, għad li iva, iżda m'għandna qatt nonqsu mill-imħabba lejn il-proxmu. U fid-29 ta' Lulju Mari tgħidilna, kont qiegħda ngħidilha li jennu żgħir f'ġeħ Santa Marta żgur li kienilha okkażjoni ta' mertu, qalt li mhux ta' mertu imma sabiex noġob l-Alla. Oħt, kieku għeddist il-merti kont mill-ewwel nibqa' bla tama ta' xejn. U hawn semmija deħlin fl-ewwel ta' Wissu tal-1897. U din il-qaddisa tares lejn Mari u tgħidilha, ma nafx għandi nagħmel oħt biex immut. Imma ninsab mitluqa għal kollox kif irid Alla. U fl-10 ta' Wissu, Mari tgħid, kont qiegħda ngħidilha tlabt lil Alla biex ma jħallikx issofri wisq u ara qiegħda ssofri dan kollu. Qalt li jien lil Alla tlabtu ma jismax it-talb kollu li qiegħed xi xkiel quddiem dak li hu irid minni, tlabtu li hu nnifsu jneħħi kull tfixkil fit-twettiq ta' ħsibijiet u għalija. Araw is-semmija, ridet biss li twettaq f'ħajjitha dak li jrid Alla. U l-għada, fil-11 ta' Wissu Mari tgħid qedtilha, mhux se jkolli ħila niftaħ qalbi ma' oħti Pauline. Qalt li da ma jkunx meħtieġ, sakemm hi ma tkunx teħtieġ xi ftit tal-faraġġ min-naħa tiegħek, Mari, int m'għandek qatt kellima għall-faraġġ tiegħek innifsek
sakemm ma tkunx superjura hi, niskurak li dan huwa dak li dejjem għamilt jien. U jekk il-madri superjura tagħta l-permess li tkellimni kienet hi li għamlet dan, imma jien qatt ma kellimta u qatt ma għedtilha xejn dwar il-qada ta' ruħi. Nifhemta li dan huwa dak li jagħmel martirju bil-ħajja reliġjuża li kieku ma kienx hemm dan kienet tkun ħajja ħafifa u bla mertu ta' xejn. Hawn, eżis semmija Therese, qed tgħid li għalkemm kienu waħwa fl-imkien fl-istess kunvent ma kellix il-permezz tiftaħ qalba ma' uħta kif kienet tagħmel meta kienet id-dar. Dil-qaddisa aċċettat ukoll din is-sitwazzjoni bil-qalb u bl-imħabba. Mari tgħidilna eżis semmija. Dan kien fit-13 ta' Wissu. Tajt, qabel ma tqarbnet kienet għanqlet bosta meta semmet li l-komunità kollha tajt il-konfitjor. U qalet, meta kont ita nisma li s-sorjiet kollha jgħidu fissimi nistqarlalla l-missier li jista' kollox lill-Verġni Mbirka Marija u lill-qaddisin kollha bdejt naħseb iva, jagħmlu tajjeb li jitolbu maħfra lill-qaddisin kollha. Ma nistax ngħidlek x'ħassejt f'dak il-ħin. U b'dan il-mod li Alla jġelni nħossni hekk ċkejkna. Dan jagħmilni ħinja, ġifieri qed tgħid li inti titlob u dan nagħmluh fil-bidu ta' kull quddieża li titlob lill-missier lill-Verġni Mbirka qaddisin kollha jitolbu għalik għall-maħfra ta' dnubietek. U żjed tard Mari tgħidilha, dak li jnikkitni oħt huwa li trid issofri ħafna aktar. Qaltli, dan lili ma jdejjaqnix, għax Alla jagħtini dak li nkun meħtieġ. Bad konna qegħdin ngħidu tajt Mari, jekk Alla kellu jaħodha f'dan il-lejl li ġej, kienet titlaq bla ma konna nintebħu u x'kienet niked kbir kien jiġi fuqna qalet. U Therese qalet, nara li min-naħa tiegħu. Dan ikun taħlewwa kbira, ikun qed jisraqni tassew, speċi qed tgħid din Therese li Alla ikun ħanin jekk jippermetti li jiena mmut meta intom ma tkunux ħdejja, issofru inqas. U fl-20 ta' Wissu, Therese tgħid lill-oħta Mari u llum qed tgħidu lili u lilek. Naraw sa tgħid, dan li qiegħda nsofri mhux bħal min isofri milli modi jew mill-ġejjieni, jiena nsofri biss fil-waqt ta' issa. Għalhekk mhux xi dbatija kbira. Hawn il-qaddisa trid tallimna eżis semmija biex ngħixu id-batija tal-lum dak li batejt fil-passat u dak li forsi għad trid bati fil-futur. Ħallih f'idejh. Ara x'qed tgħidilna, jiena nsofri biss fil-waqt ta' issa. U fit-22 ta' Wissu qalet din il-qaddisa, ħadd ma jifhem x'jiġifieri li ssofri daqshekk le, jeħtieġ li wieħed din id-batija jkun ħassa u wara jum sħiħ ta' dawn id-batijiet bla qiegħda qaltli ara kemm huwa twajjeb Alla, illum lanqas biss kelli s-saħħa li nisol u tista' tgħid li ma sol xejn, immissa li ninsab aħjar is-sola sa terġa' tibda. U l-għada. Fis-27 ta' Wissu tgħid Mari għedtilha, trid ftit ilma bis-silġ weġbitni, jekk għandi x-xewqa ta' ftit. Żidt ngħidilha il-Madre Superjura Therese qaltlek
sabiex titlob dak kollu li jkun meħtieġ. Għamel dan taħt obbedjenza. Qalt li jien Mari nitlob dak li nkun neħtieġ. U staqsejta, imma mhux dak li jagħtik xi gost, weġbitni le. Dak biss li nkun neħtieġ. U hekk meta ma jkollix għeneb ma nitlobx minnu, għax din il-qadisa jitħobbu ħafna l-għeneb għal dan żgur ma nitlobx minnu, għax dan huwa għal gost u mhux bżonn. U ftit wara li kienet ċorbot l-ilma bdiet tħares lejn it-tazza tagħha, jien qedtilha ixrob ftit ieħor, qalt li le, il-sini mhux niexef. Qedtilha meta naħseb li int marida kif int xorta waħda ssib kull mezz biex tiċċaħħad minn xi ħaġa jew oħra. Qalt li xi trid li nagħmel? Kieku kelli nisma' lil innifsi, kieku kont nixrob iż-żejjed ta' sikwiet. Ġifieri qed tgħid eżis semmija din il-qaddisa hi wkoll ikollha aptiti, xtaqet iħeżjed ilma, tkun tixtieq titlob l-għeneb, ma tiċċaħħad, ma tagħmilx dak li tixtieq imma titlob biss dak li hu veru bżonn. Moħħha biex tagħmel is-sakrifiċċji għaliex dejjem biex toġob lill-maħbub tagħha Ġesu. Deħlina għawaz semmija fl-ewwel ta' Settembru tal-1897. U hawn Mari bdiet tkellem lill-oħta Teris dwar xi sister li dik kienet marida ħafna però saret fitta daqsxejn f'dak kollu li kienet tkun trid u xi sorijiet infermiera kienu jkollhom joqogħdu b'seba' jnejn magħha. Qalt li kemm kont inkun ħinja li kieku kont l-infermiera tagħha. Dan kien jiswi li bosta kont il-ġibdiet naturali tiegħi, imma jidilli li kieku kont nieħu ħsiebha b'imħabba l-aktar kbira għax kont naħseb f'dak li qal il-mulej kont marid u ġejtu żżuruni. Araw is-semmija, dejjem issemmi xi vers mill-Bibja, kont marid u ġejtu żżuruni. U din il-qaddisa għalhekk irnexxielha tgħix ta' qaddisa għax kienet issegwi kliem Ġesu mill-Bibja. U fit-8 ta' Settembru din il-qaddisa qalet għall-Verġni Mbierka ma ġitx għalija, issa trid tajta volja qegħdin niċċelebraw il-festa tagħha 8 ta' Settembru. U fi 17 ta' Settembru Mari tgħid dwar iċ-ċimiterju qalt li nifhem li dan lilek iġiblek xi ħsieb imma lili xi tridu jagħmilli. Qiegħed xi ħaġa mejta fl-art. Ma jkunx bħalli kieku kont f'xi telfa tas-sensi, għax kieku kienet tkun ħaġa kifra. U wara xi 4 ijiem fil-21 ta' Settembru Mari tgħid xtaqt xi kelma bħala tifkira u dedikazzjoni li fiha jiġbor fil-qosor it-tfulija tagħha. Bilkemm laħaq għaddili dan il-ħsieb minn moħħi meta Teris ħarset lejna t-tnejn għax tajt kien hemm Pauline ħdejja u bajnejha jommu fid-dmuħ qaltilna aħwa tiegħi kontu intom li rabbejtuni ta'. Fil-25 ta' Settembru tgħid Mari ħares lejha bil-ħlewwa qalt li parrina tiegħi kemm huwa sabiħ wiċċek meta jixel braċ ta' mħabba u hekk safi. U hawn is-semmija Mari se tispiċċa r-rakkont tagħha billi tgħidilna xi sentenzi li l-qaddisa tenniet qabel ma ttajret lejn is-sema fit-30 ta' Settembru u li baqgħu impressi f'moħħha. Teris qalet u din hija tassew is-sofferenza pura ma fiha ebda konsolazzjoni le lanqas waħda. Ma tqalet u Alla tiegħi dana kollu jiena nħobbu lil Alla otwaj Bambirka ejja għenni. Mbagħad qalet iva Alla tiegħi kull ma trid int, iżda ħenna lija. Badaret lejn ħuta qaltilhom itolbu għalija. Qalet ukoll Alla tiegħi ħenna lija ma niflaħx aktar, dana kollu jeħtieġ nistabar b'dan. U l-aħħar kliem tagħha waqt li ħarsejt lejn il-kurċifiss li kellha qalet inħobbu Alla tiegħi jien inħobbok.
U għawnez is-semmija. Smajna ġivera dan it-talim imprezzabli li rnexxielhom jikdbu ħuta meta kienu magħha. Spiċċajna llum dak li kitbet Mari waqt li kienet ma' ġenb din il-qaddisa oħta. Se jekk Alla jrid darb'oħra naraw xi ħsibijiet oħra li qalet din il-qaddisa fl-aħħar xhur ta' ħajjitha li tkellmu fuqhom diversi persuni waqt il-proċess tal-beatifikazzjoni. Nifqu hawn illum eżis semmija, nixtieq insellem u nirringrazzja lilek li kont magħna għal dan il-programm. Il-paċi miegħek. Saint Teresa of the Roses, I will come to you each night, near the altar in the chapel, I will pray by candlelight. Saint Teresa of the Roses, won't you kindly hear my prayer? Give your blessings to my sweetheart and the love that we both share.